Il-Knisja Kattolika tiċċelebra l-akbar festa tagħha l-festa tal-qawmien mill-mewt ta' Sidina Ġesu Kristu. Dawn huma xeni ta' bosta li ħarġu biex jaraw il-vara ta' Ġesu irxost tiġri fit-toroq bil-ġerbin u l-Bormliżi fost l-oħrajn jiċċelebraw din il-festa bil-purċissjoni tal-irxost. Mal-ħruġ tal-vara tradizzjoni li numru kbir ta' tfal imorru bil-figolli u l-bajt tal-għajs tagħhom ħdejn il-bib prinċipali tal-Knisja biex jiġu imbirka wara tkompli l-purċissjoni bi Kristu rxost idur mat-toroq tal-irħula u l-bliet akkumpanjat minn marċi brijużi, il-fratellanzi u ċabċib fil-waqt li karti koloriti mitfuha mill-galeriji tan-nies ikomplu jsebħu l-atmosfera bid-daqq tal-bniepen jispikka fl-isfond. Il-preżenza tal-familji bit-tfal li gawdu din iċ-ċelebrazzjoni mill-isbaħ tkompli żewwaq dan il-jum bit-temp xemxi ippermetta li dawn il-purċissjonijiet isiru. F'Malta din it-tradizzjoni tmur wara sekli sħaħ u ma' ħafna irħula u bliet li sammew din it-tradizzjoni ħajja fejn eluf iżommu l-appuntament annwali tagħhom biex isegwu il-ġirja tal-irxost. Sedan it-tant aktar kmini l-Arċisqof mexxa l-konċelebrazzjoni ta' ħattilejt mill-Konkatedral fejn tkellem dwar l-importanza li twemmin tal-poplu ma jkunx twemmin artifiċjali imma twemmin ta' veru li tassew jemmen fil-qawmin ta' Kristu mill-mewt u li ma jiddubitax meta jara qabar vojt.